Il-persuni li jinħatru biex imexxu awtoritajiet regolatorji se jibdew jiġu skrutinizzati mill-Parlament f'sistema simili għal grillings li jsiru mill-Parlament Ewropew qabel jinħatru l-Kummissarji tal-Kummissjoni Ewropea. Dan ħabbru l-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent li jagħmel waqt diskussjoni dwar il-proposti tal-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent għal futur tal-ambjent u l-ippjanar f'pajjiżna. Joseph Muscat żvela kif bħalissa qed jitfassal abbozz ta' liġi bil-ħsieb li jitressaq quddiem il-Parlament is-sena d-dieħla. Abbozz li jitratta kwalunkwe awtorità regolatorja u mhux biss dik tal-ambjent li dwarha fl-aħħar jiem kien hemm dibattitu kumbattut. Il-Prim Ministru kienet jitkellem waqt diskussjoni mqanqla dwar il-proposti li l-Knisja permezz tal-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent resqet fid-dawl tal-enċiklika Laudato Si tal-Papa Franġisku. Fost oħrajn il-proposti jappellaw għall-aqwa mħuħ tal-pajjiż biex jingħaqdu fi sforz kollettiv biex joħorġu bidejat innovattivi għal żvilupp sostenibbli. L-istess appell il-Kummissjoni tagħmlu lill-intrapriżi li fi kliem għandhom iħarsu lil hinn mill-prattiċi antiki biex l-iżvilupp ma jseħħx għall-ispejjeż tal-ambjent. B'referenza għal politiċi, id-dokumenti sostni li għandu jkun hemm aktar infurzar tar-regolamenti ambjentali mingħajr ebda biża' jew favur. Dan fil-waqt li appellat lil politiċi biex imexxu bl-eżempju u jastjenu milli jżuru siti mifnija bl-illegalitajiet. B'reazzjoni, il-Prim Ministru sostna li fil-waqt li ċertu proposti huma fattibbli, id-dokument ma jitrattax temi importanti elenkati mill-Papa stess, fosthom l-użu tal-ilma, l-afforestazzjoni u fuq kollox il-kwalità tal-arja. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni mar lil hinn mid-dokument innifsu u qabeż fuq il-boat houses tal-Armier. Simon Busuttil saħaq li għall-Partit Nazzjonalista dawn għandhom jitneħħew kompletament u b'mod immedjat. U minkejja l-appelli ripetuti tal-moderatur tad-diskussjoni, Busuttil kompla bl-argumenti partiġjani dwar temi li ma kellhomx jaqsmu xejn mas-suġġett. Intant fil-bidu tat-taħdita, l-Arċisqof Charles Scicluna tenna li ċ-ċokon ta' pajjiżna jitlob mill-politiċi u l-Knisja sens ta' responsabbiltà qawwija. Scicluna saħaq li kull deċiżjoni għandha tkun imsejsa fuq is-sens ta' żbuħija naturali li writna li ma' żbuħija rridu ngħaddu lill-ġenerazzjonijiet futuri.